Fil-Gudja ġiet inawgurata berġa tas-saħħa li se tkun miftuħa kuljum mit-tnejn sal-ġimgħa u se toffri servizzi lir-residenti tal-Gudja u tal-madwar. Fost is-servizzi offruti f'din il-berġa hemm il-klinika tat-tabib tal-familja u tal-infermiera, servizzi ta' fiżjoterapija, podjatrija u teħid tad-demm. Id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fearn aċċenna fuq il-politika tal-Gvern li jinvesti f'bereġ fil-komunità biex is-servizzi jkunu aktar viċin iċ-ċittadin. Qal ukoll li l-bereġ kollha f'Malta u f'Għawdex qed ikollhom sehem importanti fil-ġlieda ta' Malta kontra l-COVID-19. F'dawn il-ġimgħat nkunu qegħdin nużaw ukoll din il-berġa biex nagħtu minn hawnhekk it-tilqim tal-coronavirus tal-COVID-19 lill-residenzi tal-madwar. Bekk nkunu qegħdin inwasslu aktar servizzi tas-saħħa viċin il-poplu tagħna biex bekk qegħdin nagħtu dejjem servizz aħjar lill-Maltin u l-Lawxin kollha. Ix-xogħol f'din il-berġa sar bi flus mill-Fond Soċjali u tal-Iżvilupp Nazzjonali. Is-Segretarju Parlamentari għaċ-Ċittadinanza u l-Komunitajiet Alex Muscat qal li d-dħul tal-NDSF ġej kollu mill-programm ta' ċittadinanza u għalhekk huwa importanti li l-pajjiż jibqa' jsostni u jtejjeb dawn it-tip ta' programmi. Dak l-investiment barrani dirett li qed naraw kif qed jgħin b'mod dirett il-komunitajiet tagħna. Dawk flus li qed imorru sabiex il-komunitajiet tagħna jingħataw dawn is-servizzi ġodda ġadan ir-raħal tal-Gudja allura ħajkollok din il-komunità li tassew ħad tkun moqdija aħjar.